l-MSC World Europa huwa l-isem ta' cruise liner li għall-ewwel darba sorġa fil-port il-kbir. Il-port pittoresk ta' pajjiżna mhux biss huwa wieħed mill-portijiet li dan il-cruise liner se jibda jżur kull nhar ta' erba' minn is-sal quddiem, iżda se jservi wkoll bħala l-bażi tiegħu. Bħala parti miċ-ċerimonja tal-vjaġġ inizjali, l-awtoritajiet u rappreżentant tal-port partu l-emblemi rispettivi tagħhom. Dan il-vapur huwa l-ewwel wieħed reġistrat f'pajjiżna li jaħdem bl-NNG u jemmetti 25% inqas ossidju tal-karbonju fl-arja u bekk huwa passeqreb lejn turizmu aktar sostenibli. Dan il-vapur mhux biss huwa l-aktar wieħed ekosostenibli fil-flotta tal-MSC għax jopera bil-gass naturali, iżda wkoll huwa wieħed mill-akbar vapuri tal-kumpanija. Fil-fatt dan il-vapur jesal fuq minn 6,700 passiġġier fosthom 2,200 membru tal-ekwipaġġ. Tkellimna ma' Josette Hamilton, id-direttur maniġerjali ta' Hamilton Travel, l-aġenti Maltin għall-Cruises tal-MSC, u spjegat kif dan il-vapur uniku għax-xorta tiegħu huwa magħmul b'tali mod li jkun aktar sostenibbli. Hija spjegat ukoll li dan se jgħin waħda mill-industriji ewlenin ta' pajjiżna, it-turizmu. Ħafna huma dawk illi ser jieħdu l-opportunità u jgawdu minn dan il-vapur. U naturalment għandu l-iktar affarijiet illi huma moderni fuq l-industrija tal-cruising. Dal-istess sentiment esprimieħ ukoll Stephen Xwireb, il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port. Wara s-sentin diffiċli kellna, l-istenna ħadkun valta tal-kupru, qed nistennew sena oħra naqna 560,000 passiġġier bejn wieħed u ieħor. Dis-sena ħajkollna fuq 800,000, jiġifieri jiġi viċin is-sena rekord li kellna fl-2019 fejn ħaqna 900,000 passiġġier. Uffiċjal eżekuttiv fil-kumpanija MSC spjega kif il-kumpanija għandha flotta ta' 21 vapur li jżuru 5 kontinenti. Għandha l-aħħar 25 sena Malta baqgħet wieħed mill-aktar pajjiżi integrali u għall-qalb dawk li jivvjaġġaw bil-vapuri tal-flotta tagħhom. Min-naħa tiegħu il-kaptan tal-vapur Dino Sani għal il-poplu Malti għandu jkun kburi li dan il-bastiment iperper il-bandiera Maltija. Well, Malta is beautiful, if I give my personal opinion, is one of my favorite port of call. But we have actually seen that it is also one of the favorite port of call for all the thousands and thousands of passengers that we have been carrying for the last few years. Preżenti għal-ċerimonja kien hemm ukoll il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo u l-Ministru għall-Ekonomija għall-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Schembri. Il-Ministru Bartolo qal li din l-industrija mhux biss qed twassal għall-progress ekonomiku iżda wkoll għall-progress soċjali u għal li pajjiżna u l-awtoritajiet fih dan il-Ministeru għat-Turizmu se jkomplu jaħdmu biex Malta tissodisfa l-aspettattivi ta' dawk kollha li jżuruha. L-MSC se jkun qed jopera b'Malta, Barcellona, Marsilja, Genova, Napli u Messina.